B'investiment ta' 580,000 euro ġew inawgurati 5 boilers li se jmodernizzaw u jtejbu l-effiċjenza tal-biċċerija pubblika f'pajjiżna. Bħala medja l-biċċerija ssaħħan madwar 150 metru kubu ta' ilma kuljum fid-diversi proċessi tagħha. U bekk permezz ta' dan l-investiment se tkun qed tnaqqas l-ispiża tal-fuel b'60%. F'każ li dawn il-boilers ikunu bil-ħsara se jkun qed jitranġaw ukoll boiler qadim li jitħaddem bid-diesel. Inxtraw ukoll vaporizer, sistema ġdida ta' heat exchangers u sistema ta' tifi tan-nar. Id-direttur tal-Biċċerija Pubblika Stefan Kakija qal li permezz ta' din l-inizjattiva se jkomplu jitnaqsu l-emissjonijiet ta' gassijiet serra sa 50% filwaqt li jinġibu fix-xejn l-emissjonijiet ta' particulate matter. Dan kif minn sistema ta' legacy fuel jiġifieri l-heavy fuel oil inqelbet għal sistema ta' fuels aktar nadifa, boilers, solar water heaters u l-fuels differenti li se jkunu qed jintużaw fosthom l-LPG. Aħna ħankunu qegħdin naqsu l-ispejjeż tagħna b'madwar 60% u fl-istess ħin ħannaqsu l-emissjonijiet dak li jiġi carbon equivalent madwar 50%. Ovvjament ħankunu qegħdin naqsu wkoll dak li huwa particulate matter. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo spjega li dawn il-boilers ta' daqsijiet differenti huma tajbin għall-ambjent u jmorru jitfit mal-miri tal-ambjent tal-pajjiżna. Għal darb'oħra il-Gvern reġa' investa s-somma ta' 580,000 euro biex naraw illi nagħmlu miżura illi apparti hija waħda ambjentali għaliex qegħdin naqsu l-emissjonijiet ta' CO2 b'60% minn naħa l-oħra qegħdin naraw ukoll illi filwaqt illi l-konsumatur qed jieħu l-aħjar prodott qegħdin naraw ukoll illi l-raħħala tagħna jkunu iktar kompetittivi.